Għar-rigali tal-mistednin nirringrazzjaw lil Ministeru tal-Ambjent, Enerġija u Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir bil-kampanja tagħhom Saving Our Blue u Shinglong Department Store. Malti Kulturali huwa produzzjoni imtella mill-istudenti tat-tieni sena tal-Baċċellerat fil-Midja fl-Istitut tal-Arti Kreattiva fi ħdan l-Emcast. Nilqawkom għal programm ieħor ta' Malti Kulturali Personalitajiet, serje mtella mill-istudenti tat-tieni sena tal-Baċċellerat fil-Midja fl-Istitut Kreattiv fih dan l-Emcast. F'dawn l-episodji qegħdin niltaqgħu ma' nies differenti li ħallew impatt fuq is-soċjetà Maltija. U llum ħankunu nitkellmu fuq ħadd ħlief Patri Marcellino Mikallef li waqqaf is-Soup Kitchen fil-Belt Valletta u llum il-ġurnata tilqa' madwar 120 persuna kuljum. Ejja naraw kif nitbet din l-idea. Nilqawkom fil-programm tal-lum ta' Malti Kulturali fejn fis-segment tal-Lallu Ballu qegħdin hawnhekk illum is-Soup Kitchen. Ħansaqsu xi ftit mistoqsijiet lil volontira dwar l-esperjenza tagħhom u nsiru nafu aktar dwar xi jagħmlu x'ma jagħmlux. Jiena mara miż-żewġa, jiġi xtiet tfal u ili niġi xi sena u 4 xhur hawnhekk. Kemm li niġi hawnhekk jiena ġeneralment nagħmel il-ħelu. Nagħtu każ fil-miliet għamilna mince pies, Christmas loaves, cantucci, Christmas cakes. Għamilna kollox li bniedem jagħmel id-dar għal-miliet, ħalli huma ma jonqoshom xejn. Skont artiklu minn Newsbook fl-2023 qalu li 75% mill-popolazzjoni tad-dinja għandhom nuqqas ta' neċessarji bażiċi fid-dar tagħhom. Soup Kitchen konsert naf biha 5-6 years ago. Hawnhekk il-post kien għadu teatru, kien jintuża bħala teatru xi 70s. U kien hawn il-proġett li tiftaħ il-kċina. U spiċċajna niġu hawnhekk għall-laqgħat. Sa dan it-tant bdejna naqdu l-grupp tal-volontiera u l-proġett kien beda September ta' 2022. L-attività hija sabiħa immens, ġifieri hawnhekk fil-volontarjat u fil-providenza nemmen ħafna għax Alla jbierek għandek ammont kbir ta' persuni li jgħinuna kontinwament. U il-materjal ma jonqos qatt, ġifieri kull min ġie ifittex l-oġġett bażiku tal-ħajja li huwa l-ikel dejjem ingħata ikel għal proviżjon tiegħu. Bażikament dik hija Soup Kitchen, ġifieri miraklu ta' kuljum illi nipprovdu dal-ikel mill-providenza li jogħġbu jagħtina l-poplu. Rapport riċenti jgħidu li 0.3% fil-popolazzjoni ta' Malta, bejn ieħor 1500 persuna, qegħdin jgħixu f'povertà estrema. Kuljum jużaw bejn €2.50. Maġġoranza tan-nies li jiġu s-Soup Kitchen għall-għajnuna huma Maltin, iżda 10% huma barranin. Is-Soup Kitchen għandha bżonn €4,000 fil-ġimgħa biex topera u titma' n-nies. X'ħidħat l-ewwel darba sentejn ilu meta bdejna tant oġbitni is-sitwazzjoni li inti qed tgħin il-ħaddieħor illi bqajt niġi dejjem kull ġimgħa minn dak iż-żmien. U li ħadd wara ċertu żmien illi għalkemm inti qed tgħin il-ħaddieħor tieħu lura ħafna iżjed meta tara sodisfazzjon fuq il-luċċuq tan-nies li jiġu jiklu għax ma jistgħux jaffordjaw jew jiġu sempliċement għall-kumpanija wkoll. Matul l-aħħar ftit snin li bdiet topra s-Soup Kitchen, Father Marcellino rebaħ ħafna premji għall-għajnuna li għamel madwar il-Maltin kif ukoll anke l-barranin. U issa qed jagħmel proġett ieħor fejn jixtieq jiftaħ shelter f'tasliema għan-nies li huma homeless. Senjuri nilqawkom lura fl-istudio, illum magħna fl-istudio għandna lil Alexej Dingli, grazzi tal-li ingħaqad magħna. Grazzi lilek Andy, kif sellimlek.
Biex nibdew l-intervista tagħna, kif inti sirt taf lil Father Marcellino? Mela jiena dak iż-żmien qed ngħidu l-ħabta tal-2015-2016 naf li Patri Marcellino kien il-gwardjan il-Belt fil-Knisja ta' Ġiesu u niftakar kien ġie jkellimni. Dak iż-żmien jiena kont is-Sindku tal-Belt. U qalli li għandu dil-ħolma li jiftaħ soup kitchen ġewwa l-Belt Valletta. Ovvjament jiena bħala Sindku rajt li hija xi ħaġa tajba għan-nies mhux biss tal-Belt għax ovvjament il-Belt jiġu iktar nies minn barra wkoll. Imma għal-popolazzjoni ta' Malta in ġenerali, speċjalment dawk l-iktar fil-bżonn. U bdejna naħdmu fuqha. Ovvjament niftakar dak iż-żmien, waħda mill-affarijiet li saqsejtu għatlu ma dik kemm sa tiswa. Għalli dejjem għandna bżonn xi nofs miljun u kif semmi li dawk iċ-ċifri taf inti bdejt inħokk rasi jiena dak. Imma l-Father għalli intej nibdew naħdmu, għalli mbagħad il-pija nħallu f'idej dak Tibda bil-mod. U hekk ġara. Eżatt. X'inspirak li tuħsem fis-soup kitchen? Spirani għaliex, ovvjament kif għadt jiena nemmen illi anke dak iż-żmien bħala Sindku tal-Belt u anke llum li m'għadniex Sindku, nemmen illi kull wieħed waħda minnha għandu jagħmel l-almu tiegħu biex jgħin lil dawk in-nies li forsi inqas ix-xhur jagħti minnha, forsi għaddej minn mument diffiċli. Ġifieri da tinsiex dawn mhumiex nies differenti minnha, imma jista' jkun il-ħajja għaddiethom minn din l-esperjenza. Allura naħseb illi aħna nadmir illi ngħinu lil dawn in-nies. Ġifieri dik kienet l-ewwel waħda. It-tieni ħaġa wkoll xtaqt illi anke fil-Belt ikun hemm di l-soup kitchen biex anka servi mhux biss kif għat l-ewwel in-nies tal-Belt li naf li hemm minnhom li għandhom bżonn, però anke n-nies ta' barra l-Belt. Għalfejn għax inti ħafna nies isibu l-Belt komda, inti taqbad tal-linja waħda u tasal il-Belt. Fimt ġifieri iktar ċentrali, allura konna fil-stajna nagħmlu ħafna ġid hemmhekk. Kif tħossok taħdem ma' Father Marcellino? X'tib ta' ambjent joħloq? Ma' Father Marcellino naħdem tajjeb ħafna, ġifieri ovvjament kulħadd għandu l-kompetenzi tiegħu, ġifieri naħdem iktar forsi fuq wara ħanajdu hekk, ġifieri nipprova ngħinu fej jew biex insibu xi flus jew nkella biex affarijiet tipo l-website jew fuq il-media. Ovvjament Father Marcellino iktar ikun man-nies. Fl-aħħar mill-aħħar xogħol huwa li jsir jaf in-nies li jkunu għandna biex aħna naqduhom minn dak li nistgħu. Tinsiex il-soup kitchen għalkemm jisimha soup kitchen mhix biss kwistjoni ta' ikel. Imma kważi l-ikel hija ngħidu hekk il-lixka biex jiġu għandna tajjeb l-iskuża. Tajjeb għax imbagħad aħna naraw x'għandhom bżonn iktar, ikun hemm min forsi jkollu bżonn shower, ikun hemm min forsi kollu bżonn xi mediċina, ikun hemm min ukoll nippruvaw ngħinuh biex anke jsib forsi xi xogħol. Għalfejn aħna l-iskop aħħari tagħna mhuwiex li jibqgħu jiġu għandna soup kitchen imma li jkomplu bħajjithom. U aħna dak is-servizz jew l-ikbar servizz li nagħtu li ngħinuhom ikomplu bħajjithom. Għajnuna differenti. Għajnuna sakemm ikollhom bżonn. Eżatt, biex imbagħad ikun jistgħu jqumu fuq saqajhom u jkomplu bil-ħajja tagħhom. Eżatt. X'inhi xi tfisser il-karità għalik? Ifhem, għalija naħseb il-karità tfisser dover, ġifieri da mhux aħna din hemmhekk biex nagħtu il-min u nqas ix-xurtjat minnha, fis-sens di mhux ħaġa su tick box fil-tajtara tajt il-karità. Naħseb we have to go beyond that. Ġifieri għalija tfisser li aħna bħala bnedmin issa li ngħixu ġus soċjetà nieħdu ħsieb il-xulxin u niżguraw kemm jista' jkun li kulħadd iqum fuq saqajh. Issa da ma jfissirx li ovvjament da jsir biss bil-flus, tajjeb, imma jista' jkun pereżempju li jiena nieħu ħsieb dik l-anzjana li hemm toqgħod ħdejja. Tinsiex ħafna mill-issues mhumiex biss l-ikel, imma hemm issues ta' pereżempju solitudni. Jien niftakar meta kont mis-Sindku tal-Belt kien ikun hemm nies li kienu jċemplunna regolari il-kunsill jew jiġu jiltaqgħu miegħi, però kienet biss ħafna drabi skuża. U l-iskuża kienet li qed jirrapportaw forsi xi ħofra jew xi ħaġa, però biex ikollhom dak in-naqra mument ta' kuntatt ma' xi ħadd. Għax daw jgħixu ħajja ta' solitudni. Aħna naħseb qegħdin hemmhekk biex ngħinu l-ħadd ieħor iqum fuq saqajh biex jista' jkompli bħajtu. X'tista' tgħidilna x'inkonsisti xogħolok u x'sfidi tiltaqa' magħhom? Kif għadt li ħafna drabi xogħol jikkonsisti iktar fuq fil-background ħanajdu hekk tajjeb, ġin naraw minn fejn se nġibu fondi jekk għandix napplikaw il-permessi, napplikaw xi proġetti u pratikament nipprova ngħin il-Father Marcellino u tim ta' volontiera milli nistgħu. Semma wkoll fil-filmat pereżempju li bħalissa naħdmu fuq ix-shelter. L-idea ta' shelter bdiet propju mis-soup kitchen għaliex aħna rajna li kienu jiġu ħafna nies li għandhom din il-problema. Allura għadna isma' mela what is the next step? Kif nistgħu ngħinu
daw in-nies. U bekk nibda it-tieni ħaġa. Ovvjament dawn huma proġetti kbar. Jekk inti tara il-proġett tas-Soup Kitchen pereżempju, dak domna fuq madwar 4-5 snin. Ġifieri sakemm tirranġa l-post, ġibu fi stat dinjitus, u mbagħad tarmaħ bl-aħjar affarijiet għaliex aħna dejjem nemmnu li l-karità mhux qed nagħtu lit-tallaba aħna ma qed nagħtu d-dinjità lura lin-nies. Ġifieri aħna we go for very high standards. U aħna nemmnu li l-enti toffri dak l-ambjent lil persuna għal dak il-persuna tkun ħafna ħfef għalih biex ikun jista' javvanza. X'kienet l-esperjenza tiegħek meta ftaħtu s-Soup Kitchen għal Father Marcellino wkoll? L-esperienza sabiħa ħafna għaliex, ovvjament, it was a sort of an eye-opener. Inti ħafna drabi taf nisimgħu ħafna fuq daw l-istejjer, però meta tmur ġo posti post Soup Kitchen u posti oħra f'Malta, hemmhekk tibda tmisshom bidejk, u hemmhekk tibda tar ċertu stejjer, ċertu realtajiet illi we are sheltered from these. Ħantik eżempju biex anka jifhmu min qed jarana, jien naf kellna persuna pereżempju dak kull ma kellu d-dar tiegħu bozza waħda. Timmaġinak inti biex tmur minn kamra l-oħra trid taqla l-bozza u tdaħħalha fil-kamra l-oħra, x'kellna xi ħadd ma kellux misħun. Mela dak dejjem jinħasel bil-kiesaħ. Laqas kellu sodda fej joqgħod. Kenna każ ta' persuna qed joqgħod ġorem issa f'nofs salqa, ma laqas elettriku ma kellu fil-fatt ġibnielu solar panels biex ikun jista' danaw. Kenna każ pjuttost traġiku ta' mara li ġiet bi 3 tfal. Mela 3 tfal laqas huma tfal tagħha, ġier daw tfal ta' oħta tuħsibhom hi. U hi kellha titlaq mix-xogħol tagħha biex tuħsibhom. Ġiet dawn huma l-istejjer li ma tantx nisimgħu fuqhom. Taf int aħna we're very sheltered, l-iktar forsi naraw xi ħaġa fuq it-television, u bagħad inqelliblu u nara programm ieħor. Ġifieri hemmhekk naħseb it was għalija u naħseb għal kull min jiġi Soup Kitchen reality check. Fenti tajt isma' mhux kulħadd qed jgħix il-ħajja li qed tgħix inti, hawn nies li qed jgħixu minn problemi kbar. Mela ejja nippruvaw naraw kif se ngħinuhom. Sfortunatament, nies bħal daw jisom ma tantx ikunu stejjer bħal daw ma tantx jafuhom nies, ġifieri. U fil-fatt għax inti jaftajd l-isma' ma da taf inti hawn skemi fridda, daw ħafna drabi huma nies li jkunu waqgħu mix-xibka soċjali. Ġifieri dawn jkunu vera fil-periferija tas-soċjetà tagħna. U għalhekk ħafna nies jew wisq inqas nies ma jkunu jafu bihom da. U naħseb waħda mill-achievements tagħna bħala Soup Kitchen li lin mix-xogħol kollu li nagħmlu ma' dawn nies huwa li qed nippruvaw nqajmu awareness fuq il-problema. Father Marcellino minn dejjem kellu l-viżjoni l-ħsieb li jiftaħ is-Soup Kitchen. Il-viżjoni tiegħu hija ngħidu hekk għandha ħafna snin. Ġifieri li kien qal li Father Marcellino l-onnet tagħmel żmien twil fil-missjoni. U darba l-istorja qal li kien ġo l-missjoni jidir lil Peru, datela fuq muntanja, kien hemm villaġġ żgħir fuq dil-muntanja. Dan il-villaġġ kien hemm miżerja li ma bħala ġi affarijiet li laqqas nimmaġinaw aħna l-miżerja. U kellu jqaddes il-qudiesa f'dan il-villaġġ. U meta fetaħ l-Evanġelu ta' dakinhar kien hemm dis-sentenza għatuhom intom x'jieklu. U jekk tixtarra dis-sentenza qed tagħti ordni qed jgħidlek isma' inti trid ittihom x'jieklu. U dik baqgħet tewden f'rasu. U minn hemmhekk bdiet din il-ħolma tas-Soup Kitchen, ġifieri da damet naħseb jekk Mr. Żball xi 40 sena issa biex saret realtà. Imma taf xi kultant daw l-affarijiet jinbtu mill-affarijiet iż-żgħar, iż-żerrija speċi tkun ilek li tfajta. X'kienu l-fatturi li bis-saħħa tagħhom Father Marcellino nexxielu jilħaq dil-ħolma? Naħseb kienu diversi fatturi, però naħseb l-ikbar forsi hemm tnejn li nista' nsemmi. One, ovvjament, l-armata ta' volontira. Ġifieri aħna tinsiex bħala fondazzjoni, aħna kull ma nimpjegaw persuna full time. Il-pija hija armata ta' volontira kuljum fil-cohort hemm mal-100-120 volontira li daw għandhom roster u jiġu jgħinu. Alla ħars ma kienu huma għax ix-xogħol isir grazzi għalihom. It-tieni ħaġa hija l-providenza, ġifieri hemmhekk nista' ngħidlek li kuljum immissu mal-miraklu tal-providenza. Issa taf inti jiena fil-bidu kont ngħid possibbli. U hemmhekk tibda tara ċertu affarijiet li ma jagħmlux sens lilek. L-għolnet il-volum ta' donazzjonijiet li konna, ġifieri nirringrazzja l-Mulej li qatt ma jieqfu. Imma anke tibda tara ċertu affarijiet naf pereżempju one point in time ġil-kok ix-xef tagħna qal nisma' għandna nuqqas ta' dal-oġġett jekk hux laħam jew whatever. Ftit tas-sigħat wara mingħajr aħna ma nkun għamilna xejn nirċievu konsenja tagħha. Tibda tgħid imma minn fejn ġiedi. I mean tibda tara daw l-affarijiet, daw sinjali żgħar li tgħid hemm xi ħadd jew hemm xi ħaġa li tridek li tkompli b'din il-missjoni.
U għall-aħħar mistoqsija, għandek xi stejja interessanti tista' tgħidilna fuq Soup Kitchen minn mindu fetħet? Ifhem, stejjer hemm ħafna. Però naħseb l-iktar ħaġa li forsi nieħu pjaċir ngħid hija l-ammont ta' nies li għenjhom biex anke jsibu xogħol. Ġifieri inti tinsix ħafna drabi dak li jkun mhux neċessarjament tort tiegħu, jista' jkun iċ-ċirkustanzi tal-ħajja. Insomma daħluh ġo sqaq, ma jkunx qed jara kif se joħroġ minn dak l-isqaq u naħseb parti mix-xogħol tagħna proprju biex ngħinuhom biex noħorġuh minn dak l-isqaq u jkompli bħajtu. Grazzi ħafna Aleksej tal-għatmejn fl-studio. Ħanaddu għal-feature nkomplu d-diskussjoni tagħna fuq il-ħajja ta' Fader Marcellino wara l-feature. Il-ħolma hija li kulħadd f'pajjiżna jkollu saqaf fuq rasu u nixtieq li xi darba naslu biex niftħu l-ewwel dar. Jiena Pater Marcellino, Franġiskan, trabbejt fiż-żona ta' Rabat. L-ewwel esperjenza kienet il-Gwatemala fejn il-Fader batni inqaddes fuq muntanja l-miżerja li rajt bikmitni. Dak il-Vanġelu kien għatuhom intom xiklu, mhux ħadd ieħor intom jien. Rrid nagħti ħadd ieħor xiklu. U dik il-mixja di trabbi ruq fil-front u b'saħħithom sakemm bdejna dal-proġett ta' Soup Kitchen fil-Belt Valletta. Dak il-Vanġelu jgħid u kulħadd kiel u xeba. Hawnhekk nippruvaw noffru dinjità lill-persuna. Aħna mhux biss noffru ikla bnina fl-11 nofs, jiġri 3-course meal, manka breakfast, u noffru ħafna servizzi oħrajn. Tgħidli imxejt le miexi. Ma wasalx u qatt mhux se nasal. Jiena ltqajt ma' ħafna missjonarji Maltin u fejn hemm il-missjonarji Maltin u Għawċin kapaċi joħolqu oażi ta' għena. Opri soċjali kbar li verament dawn in-nies jagħmlulna unur lill-pajjiż għax dawn mhumiex biss ambaxxaturi ta' Malta imma huma aqwa. Naħseb l-iktar rigal li nistgħu nagħtu l dawn in-nies il-preżenza tagħna. Nħobb ngħidilhom il-volontieri kollha, your presence is the best present għalihom. Għaliex il-bniedem ħaqqu id-dinjità jiena xi ħaġa tinkwetani ħafna mhux li nsibbilhom ix-xogħol għax dik faċli. Il-nies m'għandhomx saqaf fuq rashom. Il-Viċi Direttur tas-Soup Kitchen huwa l-Professor Aleksej Dingley li huwa lit il-lemminija u lit ix-xellugija f'dal proġett. Bniedem li metħabbatlu l-bieb meta kien sindku tal-Belt Valletta laqani bidejh miftuħa u llum nemmen li dal-proġett wieħed mill-pilastri ewlenin huwa l-Professor Aleksej Dingley. John Sammut ħidimna ħafna fil-Mission Fund, raġel fuq l-irġiel. Dejjem ħares lejh bħala role model fil-ħajja tiegħi. U għalhekk il-daw żewġ persuni u tant oħrajn kull ma jgħidilkom huwa grazzi mill-qalb. Grazzi tal-bqajtu magħna wasanna l-aħħar biċċa tal-programm. Issa bħalissa għandna magħna fl-istudju lil John Sammut li huwa s-segretarju tal-Fondi Missjonarji u ħansaqsuh dwar l-esperjenza tiegħu ma' Fader Marcellino u wkoll ħansiru nafu wkoll dwar il-personalità tagħna. Grazzi John tal-qgħat miegħi fl-istudju. Biex nibdew l-intervista tagħna kif ilħadd segretarju tal-Fondi Missjonarji? Jiena meta kont wasalt biex nirtira fit-2006 kont attendejt seminar u kien dan apposta n-nies li kienu se jirtiraw. U dejjem kelli x-xewqa li nagħmel volontarjat. U f'da seminar tajt ma' persuna li ma kontx nafu qabel, ġiet nitkellmu hekk kombinazzjoni u da semmili il-Mission Fund. U jiena interessajtu u kif spiċċajt tħalt bħala membru. Għal-bidu kont ġejt co-opted bħala PRO, kont nieħu ħsieb il-website tal-Mission Fund. Eventualment kont ilħaqt bħala fil-kumitat u mbagħad jiġifieri propja fil-kumitat kont tlajt fil-elezzjoni u għamilt komplejt fil-karika ta' PRO. U mbagħad għamilt żmien fi-2011 u 12 bħala president. U mbagħad fil-elezzjoni ta' wara ġejt tlajt, però mbagħad kont segretarju. Bqajt ili nagħmel da xogħol ta' segretarju mill-2012 law. Kif inti, kif sir taf lil Fader Marcellino? Fader Marcellino sirt nafu. Ovvjament, imħabba li fil-Mission Fund kien direttur spirituali tal-Mission Fund. Kien ilu hemm 2001 u baqa sa 2016.
Fada Marcellino 16 kien sena. 16 sena. Fada Marcellino kien jattendi il-komitat, ġivi kelli relazzjoni diretta miegħu. Kien jagħtina ħafna parivi, kemm spirituali u kemm anke bħala organizzazzjoni. Għax Fada Marcellino għal kemm huwa direttur spirituali, imma huwa organizzatur, huwa jaf dana. Barra minn hekk aħna konna nagħmlu pereżempju ċertu fundraising activities. U f'dal fundraising activities konna nagħmlu qudiesa. U kien għaddisilna Fada Marcellino, allura dejjem minn għal-żmien dejjem insirna fużiet aħjar. Kew kellek tiddeskrivi l-Father Marcellino f'tliet kliem? Xi kliem ikunu? Huwa bniedem altruista, ferrieħi u intellettwali. Altruista għax hu dejjem jieħu ħsieb kif se jgħin lill-fqar fost il-fqar. U dejjem jara x'sa jivvinta b'xi programmi ġodda, eċetera. Huwa ferrieħi għax huwa bniedem ċajtir. U fil-flat soċjali dejjem ikun demand tal-organizzazzjoni. Huwa intellettwali għax anke jekk tisma' omelija tiegħu tinduna kemm għandu ċertu intelligenza f'dak li kunet jgħid. Ma jkunx qed jgħid affarijiet li ma jagħmlux sens, qed jagħmlu dejjem affarijiet ġodda. Eżatt. Tista' taqsam magħna l-esperjenza tiegħek li kellek meta mort sil-missjonarju ma' Father Marcellino? Mela, jien l-ewwel darba li mort kien fit-2011. Mort darbtej Tanzania, mort darba l-Indja, darbtej il-Filippini u darba l-Kenja, mort 6 darbiet. Father Marcellino ma 16 darba, kull sena mar. Aħna mek konna, l-ewwel ħaġa konna nibdew il-quddies fil-ħodu bit-talb, konna imbagħad ikonna il-breakfast, imbagħad wara mmorru għax-xogħol. Issa aħna bħala xogħol konna dejjem kull esperjenza li għamilna konna nagħmlu xogħol ta' kostruzzjoni. Per eżempju, fil-Tanzania konna bnejna kompleks fi-sptar. Dal-isptar jgħat in the middle of nowhere, jgħat f'post kważi semi-desert. U din l-isptar kienet tirranjaħ sistema via borda, hija Soro Maltija tal-MMM, Medical Missionaries of Mary. U ma kien peress li huwa semi-desert u hemm id-distanzi twal, konna bnejna kompleks biex it-tobba u l-impjegati tal-isptar ikunu jistaw jorqdu hemmhekk wara kif spiċċaw mill-kariga tagħhom jorqdu hemmhekk biex imbagħad għada fil-għodu jsibu hemmhekk. Meta morna per eżempju il-Filippini, konna bnejna kompleks għal studenti tal-isnajja. Dal-kompleks kien jieħu ħsiebu ċertu Father Joe Cremona tal-MSSP. U dan apparti dal-kompleks kellu sala kbira fej kien ilaqqaż żgħażagħ hemmhekk għax hemmhekk kien hemm problema kbira ta' droga. Allura ma kienx ilaqqaħħom dawk kienu jispiċċaw jieħdu droga. U dawk kien jallimhom il-mużika għax Father Joe Cremona huwa mużiċist. Fil-fatt daw kienu jitalmu il-mużika kemm jiġifieri minn Father Joe Cremona u kemm manka kienu jgħalmuhom minn mużiċisti minn Malta permezz tal-Skype. Jiġifieri eżattament. Peress li Father Marcellino kien direttur spirituali waqt il-missjoni, tista' tgħidilna x'inhu l-irwol ta' direttur spirituali? Mela, kif qegħdin ngħidu l-ewwel ħaġa hemm il-quddiesa li dejjem għadsidna kull meta jkollna bżonn xi ħaġa. Huwa bħal meta nkunu barra, meta nkunu fil-esperjenza missjonarja, huwa jorganizza żjajjar lill-familjari foqra. Ġifieri kull meta mmorru hemmhekk aħna dejjem kienu jkun hemm kontatt kien jorganizza Father Marcellino ma' xi familjari foqra. Konna morru intuhom pereżempju xi borża mimlija bl-ikel jew nieħdu wkoll anke xi ħelu għat-tfal, xi bżieża, xi ħaġa li jieħduha. Daw in-nies, daw it-tfal pereżempju qatt ma raw bużieqa f'ħajthom, kif aħna ntuhom bużieqa li hija ħaġa xejn għalina isna tajnihom id-dinja. Il-ħelu l-istess, ħelu m'għandhomx aċċess tal-ħelu. Pereżempju huma iktarhom jilagħbu tfal flok futbol, tarawhom jaraw biċċa kartuna imgazva bil-spaga u jaraw kif jaraw. U Father Marcellino kien jorganizzanna daw l-attivitajiet hemmhekk ukoll.
Kif nu Father Marcellino bħala ħabib u bħala direttur spirituali? Bħala ħabib, kif din ngħidu, Father Marcellino huwa bniedem organizzat ħafna, jaf imur għal dak li jkun. U per eżempju illi dejjem jagħmellek ħajtek ferriħija u bniedem ferriħ ħafna. Per eżempju meta konna per eżempju anka meta konna fil-missjoni, kienu konna per eżempju trip twila bil-coach, hemmhekk kullim kien il-bot, sewwa għandek sigħat twal bil-da. Kien qgħod anka jiċċajta, jikanta, jagħmel kif madwaru. Bħala tu spirituali huwa bniedem reliġjuż ħafna. Ikollu bżonn parir minn għandu ħassibu. Jekk inti għandek xi problema personali, dejjem jara kif se jsolvijilek. Huwa bniedem li huwa bniedem sħiħ ħanajdu hekk. Jiġri issibu għal kull bżonn li jkollok. Right. X'tib ta' karattru, personalità joħroġ minn Father Marcellino? Għandu personalità qawwija ħafna Father Marcellino kif qegħdin ngħidu. Jiġifieri jekk inti jkollok bżonn parir ħajtjulek, bżonn parir jekk inti għandek bżonn parir soċjali wkoll, ġifieri apparti li problema soċjali, problema reliġjuża jew hekk, jew kollok bżonn xi dana, dejjem ħassibu, dejjem kun lest illi jservi il-dak li jkun. Kull ma għandu biex jitolbu xi ħaġa, jara kif jagħmel biex dejjem biex jgħin, dejjem biex jgħin. Għalhekk huwa bniedem mal-turista kif qegħdin ngħidu. Taħseb li minħabba l-karattru tiegħu is-sensi ta' determinazzjoni li jara l-fqar u l-vulnerabbli jgħixu ħajja din jituża li nnexxielu jħar il-ħolma tiegħu jsir mexxej tajjeb? Illi hu ġifieri kif qegħdin ngħidu dejjem jara x'sa jivvinta, kif sa jgħin. Għamel sub-kitchen issa, għadda kif semmejna Dr. Alexej fuqha. Ġifieri, meta kien mal-mission fund dejjem jara kif sa jgħin aħna pereżempju nagħtu donazzjonijiet lill-missjonarju Maltin, madwar 100 missjonarju Maltin li qegħdin f'pajjiżi differenti. Intuhom 3,000 euro kull sena, kull wieħed. Barra minn hekk hemm 5 fijiet, il-dawk intuhom 5,000 fis-sena. U lis-saċerdoti kollha intuhom 1,000 euro oħra barra minn daw, jiġifieri biex jagħmlu qudies għal benefatturi mejta tal-Mission Fund. Tifhem? Jiġifieri aħna barra minn hekk nagħmlu daw il-proġetti li ġieli semmejt. Aħna qisu kull sena inqasmu madwar 400,000 euro kull sena. Sissa minn dakinhar dana biżna is-7 miljuni euro. Kienet bdiet mix-xejn din l-organizzazzjoni, il-Mission Fund kienet bdiet mix-xejn. Għandek xi se interessanti dwar iż-żmien li kont qatta ma' Father Marcellino? Jiena l-iktar ħaġa impressjonanti ħanajtek li bqajt niftakar, meta konna morna l-Filippini, darba minnhom konna morna lejn Malindi, il-Belt Ċentrali. U kif tidħol hemmhekk f'Malindi taħseb li qiegħed New York. Minn dak il-faqar li tara fejn konna fil-Batan fejn konna, qisek tħalt pajjiż sinjur. Però konna morna mbagħad fid-dar tal-formazzjoni tal-MSSP. U ftit metri l-bot minnhom kien hemm slum area. Biżżejjed ngħidlek li kien hemm persuni jgħixu ġo gabubi. U bejniethom bejn il-gabubi hemm gandott wiesa xi 3 piedi illi għaddej id-dranaġġ. Jiġifieri daw jgħixu litteralment ġo dranaġġ. Tista' timmaġina pereżempju billej l-ammont ta' ġrieda li jkun hemm. Storja oħra li kienet impressjonatna ħafna kienet meta morna t-Tanzanija. Meta morna t-Tanzanija konna morna ġo villaġġ jismu Bukumbi. Dan jieħdu ħsiebu hemm sorijiet hemmhekk u jgħixu magħhom mal-200 persuni morda bil-lebra. Issa Father Marcellino kien ħafżan għal noqogħdu attenti, tistgħu tmissuhom kemm tridu biex veru li dana, basta ma jkollkomx xi qasma f'idejkom jew hekk. U daw jiġifieri kienu nies tarhom minn għandu l-palata ta' qajħ nieqsa minn għandu palata jdeh nieqsa. Qatt ma tista' timmaġina li għadhom jeżistu llum f'dan iż-żmien moderni għadhom nies li għadhom morda bil-lebra.
Grazzi John tal-qat miegħi fl-istudio, grazzi lilkom tal-li segwejtuna wasanna l-tim ta' programm ieħor. Minn hawn nixtieq ningrazzja t-tim tad-direzzjoni kollu li tella dal-programm u grazzi lilkom tal-li segwejtuna. Inaqdu magħna l-ġimgħa d-dieħla l-programm ieħor ta' Malti Kulturali Personalitajiet. Thank you. Għal-regali tal-mistednin nirringrazzjaw lil Ministeru tal-Ambjent, Enerġija u Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir bil-kampanja tagħhom Saving Our Blue u Shinglong Department Store.